Il-proġett tal-Kappara ilu mwiet 20 ta' snin. L-ewwel attentat formali kien sar fis-snin 90 u kien hemm anke permess approvat fl-1996. Iżda wara dawn is-snin kollha u wara li fil-jiem li għaddew saret sessjoni ta' informazzjoni għal pubbliku li ġiet deskritta bħala waħda pożittiva ħafna, il-MEPA approvat proġett illi se jwassal għat-twessieħ ta' triq reġjonali. Huwa kkalkulat li minn din it-triq jgħaddu medja ta' 6,000 karozza f'sija fl-ħin tat-traffiku. Iżda wara diversi snin sabiex tiġi solvuta il-problema tal-konġestjoni tat-traffiku f'dawn l-akwati tal-roundabout tal-Kappara, nkella kif li magħruf aħjar bħala roundabout tal-gas li tagħti bejn Kappara u anke San Ġwan, fl-aħħar sigħat il-MEPA approvat proġett li biha se jkun jittaffa din il-problema tal-konġestjoni tat-traffiku, il-proġett ta' flyover. Dan se jwassal biex ir-roundabout tal-Kappara tibqa' fejn hi, bid-differenza tkun illi fuqha jinbena flyover u dawk li jridu jmorru lejn il-Gżira jew San Ġwan jgħaddu minn junction taħt l-istess flyover. Fil-fatt permezz ta' dan il-proġett huwa kkalkulat li 50% tat-traffiku se jkun elevat il fuq u għalhekk l-andament tat-traffiku se jkun ħafna aħjar. Barra minn hekk bit-tneħħija tal-bottlenecks se jkun hemm moviment aħjar tal-vetturi, inqas ħin fit-traġitt bejn lokalità u oħra kif ukoll titjib fil-kwalità tal-arja. Il-Gvern preżenti permezz tal-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura se jkun qed iwettaq weda elettorali oħra li se jagħti priorità lil dan il-proġett li kien għadu qatt ma immaterjalizza. Minħatana meta kont fajt responsabilità jiena rajt illi dan il-proġett għandu jimxi mill-aktar fis possibbli għal raġuni illi hemmhekk hija hemm problema fejn jidħol traffiku u hekk wieħed illi jagħmel dal proġett allura nistgħu illi neħelsu dak il-problemi li qed joħolqu hemmhekk u fl-istess ħin apparti li wieħed jasal malaj anke ma jkunx hemm tniġġis tal-arja u affett bħal dan. Il-proġett se jinkludi wkoll pedestrian crossing u għall-ewwel darba se jintużaw sound barriers biex kemm jista' jkun titnaqqas l-inkonvenjenza mill-ħsejjes tal-vetturi għar-residenti illi jgħixu fi qrib. Illi anki l-ispers li jkun hemm ma jqogħdux imbagħad joqogħdu jfaqsu iktar quddiem u l-affarijiet isiru mal-ewwel kif għandhom isiru. U allura il-tekniċi li kien hemm, il-periti li kien hemm, għamlu xogħol siewi, għamlu fil-fatt anke time frame, il-time frame li għandu jsir, però il-time frame kellu jkun u qed tagħmel ċara li għandu jkun realistiku. Mhux noqogħdu nivvintaw żmien u bagħad noqogħdu ntawlu. Jekk ma jkunx hemm appelli jew inkella xi intoppi oħra, ix-xogħol fuq il-proġett għandu jibda f'Lulju tas-sena d-dieħla u jieħu madwar 18-il xahar sabiex jitlesta kollu. Huwa ppjanat illi t-tender biex jinbeda x-xogħol joħroġ madwar xahrejn oħra.